Sinjuri, tajna merħba hemmhekk lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Robert Abela. Nagħti merħba wkoll lilkom li qegħdin isseguna minn ġewwa djarkom, lilkom li qegħdin hawnhekk magħna fis-sala dalgħodu, is-sala tal-Kunsill Lokali tal-Musta, u nsellem lilkom li qegħdin isseguna permezz tal-paġina ta' Facebook fuq Facebook Partit Laburista. Minnu fih ħanibdew din il-laqgħa tagħna dalgħodu billi nilqgħu magħna lill-ewwel kellima, l-ewwel intervent dalgħodu se jkun mingħand Rebecca Buttigieg. Bonġu lil kulħadd. Malta, pajjiż sabiħ, pajjiż li miex il-qudiem, pajjiż li qed iġib ir-riżultati. Nistqar illi xi drabi nieħdu dawn il-kisbiet for granted. L-aġenziji tal-kreditu, inkluż Fitch il-bieraħ stess, għadhom jikkonsidraw l-ekonomija tagħna bħala klassi A. Iżda klassi A mhux biss dak li għandu x'jaqsam ma' ċifri u statistika, iżda klassi A fl-oqsma ewlenin tal-ħajja. Donnu xi drabi ninsew illi għandna qasam tas-saħħa illi ġie mfaħħar bħala wieħed role model għal sistemi tas-saħħa oħra. Noħduha for granted li dan il-gvern provda mill-aktar pakketti finanzjarji ta' stimulu fid-dinja. Dan hu gvern tal-bilanċ illi jaħseb f'kulħadd. Dan hu pajjiż li se jibqa' miexi l-qudiem għaliex għandu gvern maqut illi jaf fejn irid imur. Gvern li għandu viżjoni għal pajjiżna f'kull settur. Gvern elett b'saħħa, b'demokrazija b'saħħitha u li ma jiddejjaqx jagħmel ir-riformi meħtieġa. Iżda nammettu wkoll li bħalissa teżisti problema oħra li kulħadd iżda dik problema tagħhom. Problema li m'għandniex nagħmluha problema tal-pajjiż. Meta fl-2013 il-Maltin għażlu l-moviment tagħna, taw messaġġ lilhom daqskemm taw messaġġ lilna. Lilna qalulna mexxu u lilhom qalulhom inbidlu. Dak iż-żmien in-nazzjonalisti għażlu kap ieħor u minflok marru għall-aħjar, marru għall-ar. Tant li fl-2017 il-poplu Malti reġa' qalilhom inbidlu. Hemmhekk kellhom jerġgħu jeleġġu kap ġdid u ġew affaċċjati bi sfida għaliex ma kellhomx minn fejn jażlu. Fil-fatt daru għal xi ħadd minn fuq barra. Għażlu ħaxwiet mod ġdid. Il-ħasra hi illi minflok biddel inbidel. Inħakem minn dawk illi biex ikissru lilu spiċċaw ikissru oppożizzjoni. Tgħidu li maħna fejn nidħlu f'dan kollu. Aħna nidħlu għaliex għandna bżonn inżommu lil dan il-pajjiż miex il-qudiem. U biex nagħmlu hekk irridu nibqgħu niġġeddu. Sodisfatta li qiegħda f'partit illi kuljum jiġġedded bil-fatti. Meta nazzjonalisti jridu jagħmlu riforma u jaħtru President ġdid tal-Kunsill Ġenerali jew Segretarju Ġenerali, marru jfittxu fl-arkivji, marru jsibu lil dawk li bdew il-karriera tagħhom meta t-television kien għadu black and white. Aħna differenti. Fil-Partit Laburista, kull struttura li tħares fiha taraw ċuħ ġodda u ċuħ friski u ċuħ mimlini entużjażmu u idejat biex flimkien inkomplu naħdmu għal ġid ta' dan il-pajjiż. Aħna ħtarna mexxej illi għalkemm fl-ewwel 6 xhur tiegħu wera ġudizzju politiku mill-aqwa huwa relattivament frisk fil-politika. Aħna se nkunu qed nikkonfermaw wieħed mill-iżgħar deputati mexxejja fl-istorja bil-perid Daniel Mikallef, xempju tal-onestà fil-politika li jaf kemm nirrispettah u li nħares lejh bħala role model fil-partit. Dik hi d-differenza. Id-differenza hi li fil-waqt l-oppożizzjoni hija mifnija biġliet intern, dan il-pajjiż għandu gvern li qed jiġġedded, li qed jieħu deċiżjonijiet biex fejn seta' sar aħjar nirranġawh. Issa fl-aħħar sigħat qabdu jgħidulna li rridu wieħed u mhux l-oħra u dan biex nerġgħu nirbħulhom. Donhom insew illi żewġ kapijiet li kellhom qabel Delija, it-tnejn mill-klikka tal-establishment, xorta ma rnexxilhomx iwaqfu lil għexieren ta' eluf ta' nies ġodda biex jersqu lejn il-Partit Laburista. Sa fejn fien Lawrence Gonzi u Simon Busuttil, it-tnejn mill-klikka tagħhom kienu u xorta kien il-Partit Laburista illi ħareġ rebbieħ f'dawk l-elezzjonijiet. Meta se jifmu li mhux in-nies iridu jibdlu iżda l-attitudni. Meta se jifmu li jridu jneħħu dik il-mibeda, dik l-arroganza u dik is-sens ta' superjorità illi dejqet lil kulħadd. Fil-Kastana għax mhux supervi min kellu jerfa' r-responsabbiltajiet refaħħhom. Fejn kien hemm bżonn iddeċieda l-Prim Ministru.
Għalhekk Malta tista' tħares il qudiem għaliex għandna Prim Ministru li jieħu d-deċiżjonijiet. Għax huma għandhom l-inkwiet jgħidulna li għandna problema fid-demokrazija. Jien ngħid li kieku l-pajjiż vera kellu problema bid-demokrazija, il-gvern ma jkunx qed jibdel il-liġijiet biex il-Prim Ministru jneħħi minn idejh poteri esklusivi u jaqsamhom jew saħansitra iċedihom lill-istituzzjonijiet oħra. U ejja ma ninsewx li dan id-diskors qed jagħmluh għaliex m'hemmx huma marbutin mas-siġu tal-poter. Alla biss jaf fejn kienet din is-sejħa favur staltna ta' dritt tal-25 sena sħaħ. Ħbieb, segwu dak li għaddej, però nibqgħu iffukati fuq dak li hu mistenni minna. Ejja ma ninsewx it-tiġdid tal-partit huwa investiment fil-ħiliet u li jsawru t-tmexxija tal-pajjiż. Aħna l-Laburisti l-obbligu tagħna hu li niġġeddu u nsaħħu l-partit biex naraw x'Malta rridu għaż-żmien li ġej. Quddiem oppożizzjoni mfarka biċċiet, ir-responsabilità tagħna hija ferm akbar. Il-poplu dejjem jistenna aktar minn għandha. Il-partit tagħna, il-gvern tagħna, irid jibqa' forza ta' bidla, forza ġusta u professjonali, moviment imsejjes fuq politika intelligenti. B'miri ċari li nżommuhom f'moħħna f'kull ma nagħmlu. U hawn ukoll ma rridu noħdu xejn for granted. Forsi dis-sena ma bdietx kif ħsibna u kellna nbidlu l-pjanijiet minħabba prioritajiet ġodda li ġew qudiemna. Iżda nemmen li issa aktar minn qatt qabel jeħtieġ li nxammru l-kmiem u nkomplu minn fejn ħallejna. Irridu nkomplu naħdmu biex inwettqu il-wediet li għamilna lill-poplu. Fuq kollox irridu naħdmu biex lil dawk il-persuni li għadna ma konvinċejnihomx bil-pjan tagħna nikkonvinċuhom. Issa mhux iż-żmien li nibnu l-ħitan jew li nsiru fortizza, anka jekk hemm partit fl-oppożizzjoni li hu maqsum biċċiet. Minflok irridu naħdmu biex min hu ddiżappuntat bl-oppożizzjoni fina jara t-tama. L-enerġija kollha tagħna trid tkun kollha kemm hi ffukata fuq Malta biex nagħtu lil Malta u lil dawk kollha li jgħixu fiha għada aħjar. Grazzi. Grazzi jemek lil Rebecca Buttigieg, aħna se nkomplu issa jmiss li nisimgħu it-tieni intervent għal dalodu nistieden magħna issa lil kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew, Dr. Miriam Dalli. Bonġu, illum sodisfazzjon doppju għalija li qiegħda hawnhekk. L-ewwel sodisfazzjon għaliex qiegħda l-Mosta, it-tieni dar tiegħi, imma l-ikbar sodisfazzjon għaliex qiegħda narakom u jimmakom kollha hawnhekk flimkien maqudin, partit b'saħħtu b'mexxej wieħed il-Prim Ministru Robert Abela. U illum gburija aktar minn qatt qabel li nagħmel parti minn dan il-partit, parti minn dan il-moviment, għaliex aħna morna quddiem il-membri u aħna staqsejnihom il-membri biex jeleġu lil min rridu mexxej tal-Partit Laburista. U l-membri tagħna, l-maġġoranza tagħhom, taw bir-riżultat tagħhom lil min jixtiequ bħala mexxej. U aħna sa mill-ewwel ġurnata irrispettajna dik id-deċiżjoni. Imma mhux kulħadd jista' jgħid bħalna, għaliex tafu x'qed jiġri fil-Partit Nazzjonalista, kollha kemm intom qegħdin issegwu, u tafu wkoll li dak li qed jiġri bħalissa ma bedix il-bieraħ. Ilu jinħema xhur twal. Ilu jinħema sa mill-ewwel ġurnata li t-tesserati tal-Partit Nazzjonalista għażlu persuna li ma kienx tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Rebecca semmiet id-differenza bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. U jiena ngħid hemm differenza kbira oħra bejn iż-żewġ partiti. Għaliex għalina l-aħna huwa l-ikbar mill-jien u minu il-jien. U aħna din mhux slogan għalina, aħna din ngħixuha. Għaliex
m'hemm ħadd ikbar minna kollha flimkien. M'hemm ħadd ikbar mill-partit. Fuq kollox, m'hemm ħadd ikbar mill-pajjiż. U f'dan il-mument, jiena aktar milli xiġri fil-Partit Nazzjonalista, jiena jinteressani ser nagħmlu aħna. Għaliex quddiem dan il-kaos la nistgħu nibqgħu passivi u laqqas nistgħu norku idejna. Ir-responsabilità tagħna illum hija ferm u ferm akbar. U jiena niġi hawn qudiemkom għaliex fl-aħħar snin ġiet għamilna ħafna. Imma żbalji saru wkoll. U nemmen li hija r-responsabilità tagħna aktar minn qatt qabel li llum il-ġurnata nkunu viġilanti u fejn inkunu nafu bl-iżbalji nitkellmu. Aktar u aktar jekk dawk l-iżbalji nkunu nafu li ser ibati minnu l-aktar vulnerabbli jew min l-aktar għandu bżonn f'pajjiżna. U finalment, għaliex qegħdin fil-Partit Laburista? U ngħidilkom, staqsu lilkom infuskom għaliex qegħdin fil-Partit Laburista. Ser ngħidilkom jien għaliex qiegħda fil-Partit Laburista. Jiena qiegħda fil-Partit Laburista għaliex nemmen li dan huwa l-uniku partit li verament kapaċi jgħin lil min għandu bżonn. Konvinta li dan huwa l-partit li jista' jagħti opportunità lil kulħadd jimxi l qudiem. U rridu nagħmlu dan b'ġustizzja kif għamlu missirijietna matul is-snin. Din is-sena hija sena speċjali għalina, għaliex din is-sena nfakru il-100 sena mit-twaqqif tal-Partit Laburista. U jiena naqbel ma' Rebecca, din hija sena li rridu nfakru il-kisbiet li jagħmel dan il-partit fl-aħħar snin. Għaliex ħafna minn dawk il-kisbiet sfortunatament ninsewhom. U l-bieraħ kont waqt sessjoni tal-programm LEAD, kien hemm Marika Sammuddimek, waħda mill-parteċipanti, spjegat għaliex hi qiegħda fil-Partit Laburista u ngħidilkom il-verità bdiet iġġalni naħseb dwar il-ħafna kisbiet li għamilna matul is-snin, imma kisbiet li saru meta kellna mexxejja, meta kellna politiċi, meta kellna partit li ma beżax mill-bidla. U issa nammettu għaliex biex tbiddel irrid ikollok il-kuraġġ, mhux faċli. U dak il-kuraġġ għandu jkompli jgwidana fis-snin li ġejjin. Ħarsu lura li kieku mexxejja laburisti beżaw mill-bidla, kieku il-fqir ma ħareġ qatt mill-faqar. U kieku uliet il-fqir ma kellhomx l-opportunità li jitalmu u jimxu l-qoddim. U li kieku fl-aħħar 7 snin bżajna mill-bidla, kieku minnu gej, sallum il-ġurnata du ma jistax iħobb lil min irid. Kieku fl-aħħar 7 snin bżajna mill-bidla, kieku ħafna nisa għadhom sallum il-ġurnata ma jistawx joħorġu jaħdmu jekk ma jħallsux il-belli liri f'Child Care Services. U ħanejdilkom ukoll li xedha fil-Partit Laburista. Ommi ġejja minn familja kbira u tirrakkuntali kif kien il-Partit Laburista li għenhom lura f'dawk iż-żminijiet. Tirrakkuntali kif qabel, pereżempju, persuna b'diżabilità kienu jaħbuh fil-kantina. Kien gvern Laburista li ħareġ persuni b'diżabilità u tom posthom fis-soċjetà. Tirrakkuntali b'sens ta' weġa x'ifisser u x'fisser li tkun mara li xtaqet karriera imma li dawk iż-żminijiet il-liġijiet ma kinux iħalluha tkompli. Missieri jagħtaw qed narah. Missieri kellu lil missieru marit, imma kien grazzi għall Gvern Laburista li kien irnexxielu jkompli jitgħallem u jimxi l qudiem. U iva, jien prodott tal-Partit Laburista. Jien prodott tal-Partit Laburista għal-Sinjuri qatt ma konna, imma kien dan il-partit li ħoloq il-middle class, ħareġ lil ħafna familji mill-faqar u għamel dan għaliex kellu il-kuraġġ ibiddel.
U għalhekk niġi hawn qudiemkom u ngħidilkom li hija r-responsabilità tagħna li nkomplu nkunu koraġġużi biex lin-nies nofrulhom partit imma fuq kollox pajjiż aħjar milli għandna llum. U dik hija l-viżjoni li tigwidana, li jkollna l-kuraġġ inkomplu nibnu fuq it-tajjeb li għandna u li nbidlu fejn hemm bżonn. Għandna pajjiż b'saħħtu li wera li kapaċi jilqa' anki għall-ikbar pandemija li eżżet lill-ikbar pajjiżi rajnija tiġri fl-Unjoni Ewropea. Għamilna dan għaliex il-pajjiż għandu gvern b'saħħtu, b'mexxej b'saħħtu, politiċi li kienu kapaċi jieħdu d-deċiżjoni fil-mument opportun. U għalhekk jiena konvinta li kapaċi noffru l-aħjar għal pajjiżna u għal ġenerazzjonijiet futuri u liedna u li tuliedna. Imma biex nagħmlu dan, konvinta aktar minn qatt qabel li rridu nirriformaw. Irridu nkomplu bil-bidliet li bdejna biex ikollna governanza tajba, biex fejn hemm il-ħażin nindirizzawh mal-ewwel u naqilawh mill-eruq. Biex ninfurzaw il-liġijiet li għandna. Biex kulħadd jieħu dak li huwa verament tiegħu u kulħadd jieħu dak li ħaqqu. Biex nipproteġu l-ambjent ta' madwarna. Biex indaħlu prattiċi ġodda li sa ftit ta' żmien ilu forsi konna narawhom ta' barra minn hawn, bħal remote working. U biex verament nagħtu opportunità lil kulħadd u lill-aktar vulnerabbli. U konvinta aktar minn qatt qabel li l-Prim Ministru Robert Abela kapaċi jbiddel u konvinta wkoll li bħala tim wieħed flimkien miegħu se jibqa' ikonna l-kuraġġ inbidlu. Inbidlu fejn hemm bżonn u nbidlu kemm hemm bżonn, però mhux b'kapriċċ. Il-ħafna tajjeb li għamilna għandna nkunu kburin bih. U għalhekk għandna nkomplu nsaħħuh. Dak huwa il-pedament li fuq rridu nibnu għal Malta fil-futur. U l-impenn tiegħi magħkom huwa li nkompli naħdem flimkien ma' Robert Abela u mat-tim Laburista għall-bidla. Inkompli naħdem għall-bidla fejn nemmen li hemm bżonn bidla. Nemmen li persuna ġenwina hija dik li ma tiddejjaqx tgħidlek fejn hemm ħażin. U politiku ġenwin huwa dak li kapaċi jaċċetta kritika. Nemmen fuq kollox fil-prinċipji li fuqhom twaqqaf dan il-partit. U għalhekk ser nibqa' naħdem biex nara li dawk il-prinċipji jibqgħu sodi u ma jitgħawġux. Biex nibqgħu nżommu fiċ-ċentru tal-ħidma tagħna lil dawk li aktar għandhom bżonn u li huma l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. U fir-realtà li qed ngħixu llum, inżomm quddiem għajnejja id-diskors ta' Ġużellu l-Mercer li qal 90 sena ilu. Tgħiduli fejn se tmur. Imma ħataraw kemm għadu rilevanti sal-ġurnata tal-lum. Għal mexxejja ta' ħila politika jiġu jmorru, jgħaddu u jintosew. Flokhom jiġu oħrajn, imma l-prinċipji, il-pedamenti sodi li fuqhom huwa mibni l-partit tal-ħaddiema ma jitbidlux. U nagħlaq b'dan l-appell. Ejja nkomplu nibnu fuq dawk il-pedamenti sodi, għandna l-potenzjal biex nibnu l-aħjar politika mhux għalina biss, għal uliedna u għal ulied uliedna. Grazzi. Grazzi hemmhekk lill-kap tad delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew, Mirjam Dalli, u issa jmiss li nistidnu magħna lill-Prim Ministru mexxejt Mirjam Dalli u issa jmiss li nistidnu magħna lill-Prim Ministru mexxejt tal-Partit Laburista Robert Abela għad-diskors tiegħu. Grazzi Mosta, grazzi Lura flimkien kemm jien kontent, kemm jien kontent.
U kif dejjem għattilkom wara l-maltemp jiġi l-Bnazzi. Ġi l-Bnazzi għaliex għandna gvern li huwa seren. Seren fil-ħidma tiegħu. Dik hija d-differenza ewlenija li hemm bejn dan il-gvern u min jimmilita kontrih. Is-serenità li naħdmu flimkien kif semmit Mirjam bħala tim wieħed maqudin l-għaqda tant importanti. Serenità u fiduċja. Dik is-serenità li mbagħad tinqaleb fiduċja ma aħna gvern tal-kelma. Li jekk jagħtik kelma taf fejn qiegħed miegħu. M'aħniex gvern li niddelettaw bil-manuvri minn wara. Qatt ma kienet l-istil tiegħi u qatt ma se jkun. Aħna dak li tara huwa dak li hu. U hija karatteristika din tant importanti illi nistqar magħkom qed tiġi nnotata mhux biss lokalment imma anke lil minn xtutna. Dil-ġimgħa kellna l-opportunità li nilqgħu f'pajjiżna lill-Gvern Libjan u tinduna u jikkummentaw magħna. U jitkellmu qegħdin anke meta jsifru lil minn xtuthom. Aħna nafdaw lil Maltin. Aħna nafdaw lill-Gvern Malti. U għaliex? Sempliċi. Għaliex dak li nweduhom meta nitkellmu magħhom huwa dak li wettqu. U dejjem għamilna dan anke ma' kull pajjiż ieħor. Fejn qiegħed titkellem magħna fejn hemm ftehim, aħna nżommuh. U dak l-istess messaġġ ta' gvern li huwa raġel fil-kelma tiegħu, nimxu miegħu f'kull settur illi fih qegħdin nimxu u noperaw flimkien. Il-fiduċja. Il-fiduċja li għandhom in-nies fina, il-fiduċja li aħna għandna fin-nies. Dik ir-relazzjoni komplementari illi mhux faċli biex tibniha, faċli biex titlifha u li kontinwament tibqa' taħdem biex issaħħaha. U qegħdin naraw kif din il-ħidma li qegħdin nagħmlu lil hemm minn xtutna wkoll qiegħda tissarraf. Semmejt il-Libja. Din il-ġimgħa semmejt fil-Kunsill Ewropew li għandhom iwasslu għal budget il-ġdid għall-Ewropa u għall pajjiżi għas-7 snin li ġejjin minn Jannar illi ġej, kif dik imma l-ħidma tissarraf b'mod konkret f'pajjiżna. Il-ħidma mal-Libja qegħdin naraw kollha kemm aħna x'qed jiġri f'Lampedusa, min-naħa l-oħra x'qed jiġri f'pajjiżna fejn tidħol l-immigrazzjoni. F'dawn l-aħħar ġimgħat fejn inti kellek influss qawwi ta' immigranti mixtut tal-Libja mixtut Libiċi u minkejja dan rażżanna bis-saħħa l-ammont ta' immigranti li waslu f'pajjiżna. Ħbib tiegħi dan ma seħħx f'kombinazzjoni. Jekk tħalli l-affarijiet għal kombinazzjoni, ngħidilkom sa dalodu stess. Għandek dajsa wara dajsa wara dajsa ġejjin lejn pajjiżna. Ta' kuljum. Din hija regola ta' kuljum. Forsi intom ma tkunux tafu, ħafna ma jkunux jafu. Ta' kuljum aħna jkollna mijiet immigranti ġejjin lejn pajjiżna. Jew lejn pajjiżna, jew lejn Lampedusa. Bil-ħidma li aħna din nagħmlu mal-Gvern Libjan, u nisħaq il-ħidma mal-Gvern Libjan, rażżanna dak l-influss ta' immigranti lejn pajjiżna. Kellna għajnuna wkoll dik il-ħidma li għamilna fil-Libja ittrasformat ruħha mbagħad f'għajnuna minn sħabna l-Ewropej. Li għenuna bir-relokazzjoni. Nibqgħu ngħidu li mhuwiex biżżejjed dik l-għajnuna li qed ningħataw. Imma hija pass il quddiem ukoll. U għalhekk irridu nibqgħu għaddejjin b'din il-ħidma li ma taqtaqat. Iva, dawn huma karigi li ma tistax taqaf taħdem fihom. M'hemmx sibtijiet, m'hemmx ħdud, m'hemmx lejl u m'hemmx nar. Imma għalhekk tħanna fiha l-kariga. Kull wieħed u waħda minnha jaf x'impenn hemm. U kommessi li nibqgħu naħdmu sabiex naraw lil dan il-pajjiż jibqa' miexi l quddiem, jibqa' jissaħħaħ, jibqa' jkun iva fost l-aqwa jekk mhux l-aqwa fl-Ewropa. Fuq kollox imma naħdmu bi stil ġenwin. Il-ġenwinità qatt magħha l-fiduċja imma l-ġenwinità. Li inti tkun miftuħ man-nies li tispjega lin-nies fejn inti ma taqbilx ma' ċertu deċiżjonijiet jew ikun hemm deċiżjonijiet diffiċli. Tkun umli li lesta taċċetta l-kritika tan-nies imma li tispjega. Li m'hemmx ħabi magħna li taf fejn qiegħed dejjem u li nispjegaw.
lin-nies. U l-fiduċja, din il-ġenwinità u l-ħidma qegħdin jissarfu f'riżultati. Rajna din il-ġimgħa aħbarijiet sbieħ illi reġa' kellu pajjiżna illi nfakkar. Ħriġna minn test ta' reżiljenza li probabbilment id-dinja qatt ma se terġa' tgħaddi minnu. U nittamaw li ma terġax tgħaddi minnu. Test ta' kemm kull pajjiż huwa reżiljenti għall-isfidi. L-isfida akbar minnha diffiċli li jkollok. Diffiċli ħafna jkollok sfida ikbar minn dik li kellna f'dawn l-aħħar xhur. U allura kull pajjiż kellu qudiemu test ta' reżiljenza. Test reżiljenza, kemm tiflaħ għad-daqqa. Kemm tiflaħ għad-daqqa fuq livell mediku, kemm tiflaħ għad-daqqa fuq livell ekonomiku u fuq livell soċjali. Għaliex l-impatt tal-pandemija ngħid li kellu 3 aspetti tiegħu. Il-mediku, jiġifieri s-saħħa, is-soċjali u l-ekonomiku. U x'inhuma r-riżultati li kellu pajjiżna f'dawn l-aħħar 3 xhur, 4 xhur. Jitkellmu waħedhom. Minn aspett mediku ħarsu madwarna sal-lum pajjiżi oħrajn li ma jistgħux jirkupraw. Li l-imwiet għadhom ġejjin, li r-rati ta' infezzjonijiet sparaw il-fuq, għadhom qed jisparaw il-fuq u f'pajjiżna normalità assoluta. Normalità li sarfet fil-li n-nies jistgħu jgħixu il-ħajja r-rutina normali tagħhom. Fejn fil-weekend inti titkellem fejn se tmur tiekol mal-familja, jekk se tmur barbecue, jekk se tmur tom, in-normalità. Dak li jagħmel il-ħajja pjaċevoli biex tgħixha. Dak li jridu n-nies, dak li tridu intom, dak li nixtieq jien, li tgħix ħajja normali, sempliċi mal-familja, tgawdi l-familja. Pajjiżi oħra għadhom sal-lum ma jistgħux jagħmluha. Hekk numru ta' pajjiżi għadhom f'lockdown. Sal-lum. Aħna x'konna bil-għaqal, ħadna d-deċiżjoni tibsin meta kellna noħduhom, illum innexxilna ngħixu qed ngħixu din it-tranquillità li għaddej minnha pajjiżna. U dil-ġimgħa tkellmet ukoll il-Kummissjoni Ewropea fuq l-impatt ekonomiku tal-pajjiżi diversi li jiffurmaw li huma l-Istati Membri tal-Unjoni. U x'qalet fuq pajjiżna? L-uniku pajjiż li se nirkupraw mill-effett ekonomiku tal-COVID is-sena d-dieħla. L-uniku pajjiż. Mela hemmhekk taraw ħbib tiegħi kemm aħna konna kapaċi, kemm konna tajbin, kemm fuq livell mediku, kif ukoll fuq livell ekonomiku. U dan qed tirrikonoxxih il-Kummissjoni Ewropea. Ma ġarax f'kombinazzjoni dan. Ġara għax konna iffukati. Għax konna nafu x'qegħdin nagħmlu. U nfakkar ukoll, forsi għal pajjiżna kienet diffikultà ikbar minn numru ta' pajjiżi oħrajn, jekk mhux mill-pajjiżi l-oħrajn kollha. Għaliex kif spjegat Mirjam, aħna konna għadna kif kellna kriżi politika f'pajjiżna. Kellna gvern li għadu kif dieħel fil-kariga wara bidla fil-mexxej u fil-Prim Ministru. Jiġifieri kellek dan kollu inti flimkien qiegħed jiġri u f'daqqa waħda tiġi fuqek pandemija li d-dinja qatt marat bħala. U minkejja dan kollu ħriġna fuq quddiem nett. Ħriġna fuq quddiem nett. U naraw ukoll l-impatt ekonomiku tal-lum. Fil-waqt li aħna se nirkupraw minn dan l-impatt sas-sena d-dieħla għandna pajjiżi ġirien tagħna li l-ġid nazzjonali tagħhom se jmur lura għal dak li kien 20 sena ilu. Dawn huma realtajiet li għandna madwarna, dawn huma realtajiet. Il-Eurostat qalet fuq pajjiżna. L-aktar pajjiż li fl-ewwel kwart ta' din is-sena kellu proporzjon ta' ħaddiema li kienu qegħdin jitħaddmu mill-prinċipal tagħhom, minn min iħaddimhom. U mhux biżżejjed, mhux biżżejjed, kellna iżjed aħbarijiet pożittivi din il-ġimgħa. Kif smajtu, il-Gvern għamel talba għal ħruġ ta' stocks, ħareġ stocks tiegħu u kien hemm 150 miljun fi stocks tal-Gvern illi kellhom jinħarġu u tafu kemm kienet it-talba lihom minn istituzzjonijiet barranin u lokali. Barranin u lokali. 500
126 miljun euro. Aktar minn 3 darbiet iżjed minn dak li ħareġ il-gvern. F'mument fejn ħaddieħor beda jbeżza li iva qalulna vera mill-aspett mediku irnexxielkom. Issa taraw l-ekonomija kif se tikrolla x'mandkomx pjan qalulna. U aħna weġibnihom bil-fiduċja. Fiduċja. Dilad li kif semmejt tal-istoks kienet rekord assolut għal pajjiżna. Mhux qed ngħid statistika għax kienet tajba wara l-pandemija, le, rekord assolut għal pajjiżna. Dak huwa ir-riżultati li qed iġib pajjiżna u mhux biżżejjed għall-affarijiet pożittivi, għall-aħbarijiet pożittivi li kellna dil-ġimgħa. Rajna Fitch Ratings din il-ġimgħa x'rating reġettat lil pajjiżna A+. A+. Wara kollox aħna pajjiż tal-A+. Pajjiż tal-A+. Fejn nemmnu fin-nies, fejn ma naċċettawx il-medjokrità, aħna gvern. Illi qatt maħna kuntent. Jien nara minni qatt min kuntent. Sodisfatt bir-riżultati li kellna f'daħħar 6 xhur, gburi, mhux biss sodisfatt, imma mhux biżżejjed. Irrid nara li għada ikun aħjar millum. U li pitada ikun aħjar minn għada. Fil-mument li tieqaf temmen hekk, fil-mument li jieqaf ikollok dik l-ambizzjoni, hemmhekk ikun wasal il-mument li twarrab u tħalli l-post tal-ħaddieħor. Aħna gvern li kommessi biex nagħmlu l-ġid. Gvern li rridu nibqgħu niġġeddu. Li f'dal momenti fejn l-eħfef ħaġa tkun li tgħid qegħdin tajjeb probabbilment elettoralment b'mod popolari man-nies qegħdin fl-aqwa tagħna u tgħid ejja nistrieħu, ejja naqsu r-ritmu. Dak ikun l-ikbar żball. Fil-mument li qegħdin fl-aktar mument b'saħħtu huwa l-mument li rridu nkomplu niġġeddu. Fuq livell ta' partit, fuq livell ta' gvern, kif semmit Mirjam, kien hemm deċiżjonijiet diffiċli li kellhom jittieħdu li ttieħdu. U nifhem li kien hemm sens ta' diżappunt minn uħud, sens ta' aktar minn diżappunt forsi ta' domanda li wieħed isaqsi għala, imma nassikurakom li kienu deċiżjonijiet li kienu bżonjużi li jittieħdu u li l-frott tagħhom se narawh għada u pitada. Fuq kollox imma, wara dan kollu tibqa' kruċjali il-fiduċja li aħna rridu nkomplu nagħtu lill-business community tagħna, lill-klassi tan-negozju tagħna. Kruċjali li nibqgħu naħdmu katina magħhom, li nibqgħu nagħtu kull inċentiv, rajna l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ddiżinjat biex din il-kategorija tant importanti f'pajjiżna tibqa' b'saħħitha u tibqa' tħares li għada u pitada liha ikunu aqwa millum u wisq aqwa mill-bieraħ. Kruċjali ħbib tiegħi kull darba qed nitkellem dwar l-importanza tal-business community. Li nkunu gvern li huwa pro-market u pro-business. Għaliex rajt f'dawn l-aħħar 3 xhur l-importanza fl-aħħar 4 xhur fejn tibda tara kollox diffiċli, kollox tibda tara ġej glam, doom and gloom kważi kważi u jkollok komunità tan-negozju li tibqa' reżiljenti, li tibqa' b'saħħitha u li tibqa' tdaħħal it-tama fik u l-kuraġġ li tgħidlek iva nirkupraw. U dik il-fiduċja u r-reżiljenza li l-business community tagħna uriet tul ix-xhur li għaddejna minnhom issa titpatta lura b'fiduċja mill-gvern. U qed naraw ir-riżultati sbieħ li qed ikollna qegħdin taraw madwarkom m'għandix għax nitkellem wisq qegħdin tħossuhom ir-riżultati. Kull fejn tmur, ristoranti mimlijin, turiżmu, l-industrija tat-turiżmu li reġgħet qed tirpilja bis-saħħa, ħwienet li qegħdin ibigħu, fadal xi jsir. Kontent? Le. Fadal iżjed xi jsir. Imma il-mod kif qegħdin nirkupraw juri kemm għandek fiduċja. Il-fiduċja li rajt meta din il-ġimgħa inawgurajt l-akbar impjant fotovoltaiku f'pajjiżna, tara l-privat jingħaqad flimkien
nies differenti mill-privat li jingħaqdu flimkien biex jagħmlu proġett ambizzjuż u għamluh. U minn għandna bħala gvern se jsibu s-sapport kollu li huwa meħtieġ sabiex iva nibqgħu naħdmu flimkien sabiex insaħħu l-ekonomija ta' pajjiżna, nsaħħu in-negozji biex fuq kollox is-soċjetà tagħna ikollha kwalità ta' ħajja aħjar. Għalhekk aħna gvern li huwa business friendly, għaliex meta inti tkun gvern li taħdem viċin il-komunità tan-negozju, se tkun qed tittella l fuq il-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd. U dak huwa l-messaġġ li nixtieq inwassal lilkom. Meta inti tkun gvern li int business friendly, ma jfissirx illi inti qed tħares biss l-interessi ta' komunità waħda jew ta' parti waħda mis-soċjetà tagħna. Anzi, bil-kontra. Tkun qiegħed b'dak il-mod issaħħaħ l-inkam, il-kwalità tal-ħajja, il-livell ta' kif imdorrin jgħixu n-nies, tan-naħa t'isfel tas-soċjetà, ta' min hu fqir, ta' min ma jistax biżżejjed. U dak tkun qiegħed tittellaw il fuq. U hekk irridu naħdmu aħna. Mhux li l-frak li jaqa' minn fuq jinżel ftit l-isfel, bil-kontra. Jien ma nemminx f'hekk li ta' taħt jikkuntentaw bil-frak li jaqa' minn fuq. Dik forsi kienet il-mentalità ta' kif kienet taħdem l-amministrazzjoni ta' qabel l-2013. Ta' fuq jaħtfu kemm jifilħu, u mbagħad jaqa' ftit frak, u mbagħad naraw kif forsi nqasmu xi ħaġa. Dak kienu jaħdmu ta' qabilna. Aħna bil-kontra. Aħna naħdmu b'mudell li ta' fuq iva rridu nħalluhom jaqalaw iżjed flus. Imma ma ninsew qatt liż-żgħir, lill-batut, lill-fqir. Għax aħna gvern soċjalista. Gvern li jħobb liż-żgħir, lill-batut u lill-fqir. U li ma nistgħu ninsew qatt li dawk huma l-eruq tal-Partit Laburista. Għax inħobbu lil pajjiżna dik id-differenza fundamentali. Inħobbu lil pajjiżna. U meta tħobb il-pajjiżek, tħobb lin-nies. Tħobb lin-nies. U għax tkun tħobb lil pajjiżek dil-ġimgħa se nkomplu mmorru l-barra minn xtutna. Mirjam hawnhekk hija l-esperta fil-qasam. Fejn se mmorru quddiem il-Kunsill Ewropew se mmorru biex inġibu l-ikbar budget għal pajjiżna għas-7 snin li ġejjin. Dawk l-ambizzjonijiet tagħna għal pajjiżna. Ma nista' nikkuntentaw billi nġibu budget medjokri u ngħidu imma sax l-istatistika il-ġid li nħoloq f'pajjiżna se jaħdem kontrina. Dik verità, verità li ma nistgħux nitilqu minnha. Aħna din f'realtà jew f'ironija illi il-ġid kbir li għamilna f'pajjiżna f'daw l-aħħar 7 snin huwa l-akbar għadu tagħna meta se niġu biex ninnegozjaw dan il-budget. Għaliex ir-raġunament li jkollok huwa la darba intom tant ġrejtu l-qudiem inqas għandkom bżonn għajnuna mill-Unjoni Ewropea. Hekk taħdem is-sistema. U allura aħna se nidħlu f'budget fejn il-punt ta' tluq mhux se jkun l-aqwa wieħed. L-aqwa wieħed sforz il-ġid li għamilna. Sforz it-tajjeb li għamilna. Imma mhux se nġibu skużi. U mhux se ngħidu għax l-istatistika qiegħda kontrina, minkejja dan se naħdmu biex inġibu l-ikbar budget għal pajjiżna. U taraw kif ta' kuljum aħna nibqgħu naħdmu għal pajjiż, din il-ġimgħa wkoll kellna l-Malta Public Transport illi flimkien magħna inawgurat 50 karozza tal-linja ġdida f'pajjiżna tal-ola standards, insellem il-Ministru Ian Borg tal-ħidma ma taqtax tiegħu. Insellem lill-bqija tal-kabinettu tal-grupp parlamentari li tant għandi appoġġ minnhom. Li nsibhom warajja f'kull ħin u f'kull mument bil-ħidma
bid-deċiżjonijiet li nieħdu flimkien verament gburi bikom. Però fil-waqt li l-għaqda hija kruċjali, l-istabilità hija kruċjali, l-fiduċja hija kruċjali, daqstant ieħor kruċjali jibqa' l-aċċ għall-bidla. Dejjem konna dan il-partit, dan il-gvern, sinonimu mal-bidla. Mal-aċċ li ma nikkuntentawx b'dak illi aħna imma li dejjem irridu mmorru għall-aħjar. U biex tmur għall-aħjar, tittaċċetta li tinbidel. U fil-mument li tieqaf tinbidel, tistaġna. Tistaġna. U fil-mument li tistaġna, il-mixja naturali tkun li mhux tibqa' staġnat, li tibda mixi lura. Li tibda mixi lura. Qatt m'għandek inti status quo fil-politika, qatt ma tieqaf fejn int. Jew timxi l qudiem fil-mument li tieqaf fit-triq tan-nofs tibda mixi lura mbagħad. Hekk jimxu l-affarijiet. U għalhekk kif semmit Mirjam ukoll. Semmit Rebecca wkoll aktar qabel. Il-bidliet il-messaġġ tal-lum juri kemm aħna gburin bin-nisa fil-Partit Laburista u kemm aħna kommessi kemm nibqa' kommess mal-weda li għamilt konsistentement illi iva ikollna aktar parteċipazzjoni tan-nisa fil-ħajja pubblika fuq kollox li jkollna aktar nisa fit-tmexxija tal-pajjiż. Fit-tmexxija dan ngħiduh b'konvinzjoni għax verament nemnu illi għandu ikun hekk. U l-bidla illi rajna, bidla f'kull livell, bidla wkoll istituzzjonali, fl-istituzzjonijiet tal-pajjiż. U fil-waqt li ħadd ieħor qalilna intom gvern li ma tafux xi jfisser il-governanza tajba. Illum qed nuruhom li aħna iċ-champions tal-governanza tajba. Iċ-champions tal-governanza tajba. U fil-waqt li ħadd ieħor minn għalih li għandu il-pedestal jew juża il-pedestal tal-governanza biex jagħtina xi lezzjonijiet. Fil-mument li aħna rejna li aħna l-gvern li verament kommess fil-governanza tajba, ħadd ieħor tfixkel kompletament. Tfixklu kompletament. Tfixklu. U dil-ġimgħa, sa dil-ġimgħa stess, edna quddiem il-Kamra tar-Rappreżentanti bidliet ġodda li se jsiru fl-liġijiet fejn bla preċedent dan il-Prim Ministru se jitlaq setat minn idejh fil-ħatra tal-Prim Imħallef u rejna wkoll kif ħtarnieh il-Prim Imħallef minkejja li bil-Kostituzzjoni stajt għażilt il-Prim Imħallef jien kif sar minn ta' qabli u niftakru l-għażliet li saru qabel l-2013 kif kienu jsiru mhux biss kif kienu jsiru fil-ħatra tal-Prim Imħallef, imma x'riżultati waslu għalih. Infakkarkom ftit ħbib tiegħi. Illi in-naħa l-oħra tgħidilna mal-mod kif aħna konna naħdmu fil-ħatra tal-imħalfin. Vera kellna s-sistema li llum aħna stess, ġifieri n-nazzjonalisti stess qed jitkellmu kontriha, vera s-sistema dal-Gvern wirita, imma aħna kienu jgħidulna, konna inħadmuha tajjeb. Hekk kienu jgħidulna. Jiena nfakkarkom il-mod tajjeb li huma jgħidu kif kienu jħadmu din is-sistema, kif ħadem fil-prattika. Kif ħadem. 3 imħalfin fosthom il-Prim Imħallef li nqabdu f'reati serji ta' korruzzjoni, 2 minnhom spiċċaw pena ta' priġunerija. Dak kien il-mod tajjeb kif ta' qabilna kienu jħadmu is-sistema ta' ħatra tal-ġudikatura. Tajjeb li nfakruh dan. Tajjeb li nfakruh. U nfakru wkoll murġib kieku kellha ssir illum li l-korruzzjoni ma kienitx f'xi kawża żgħira dak iż-żmien, kienu f'kawżi kriminali inkluż ta' droga, kawżi kbar. Dak kien qed jiġri qabel l-2013 u tajjeb illi nfakru. Tajjeb illi nfakru minn fejn tlaqna biex min jgħidilna aħna li s-sistema kienu jħadmuha tajjeb, infakruh kemm ma kinux jħadmuha tajjeb. Fejn kellek inti avukat ġenerali jikkritikawna aħna dwar il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija u jgħidulna vera, aħna l-Kummissarju konna naħdmuh bis-sistema li writtu intom, imma konna naħtru tajjeb. Nfakkarhom. Il-Kummissarju tal-Pulizija li kellhom dak iż-żmien li kellu inkjesta kontrih li sabet li kellu jitressaq il-qorti fuq reati serji, il-Kummissarju tal-Pulizija. U li mbagħad ħarġu l-bakketta maġika tal-Avukat Ġenerali, li ħarġu l-bakketta maġika tal-Kummissarju tal-Pulizija. U li mbagħad ħarġu l-bakketta maġika tal-Avukat Ġenerali, li ħarġu l-bakketta maġika tal-Kummissarju tal-Pulizija.
U l-Avukat Ġenerali qal li minkejja li l-Maġistrat qalet li għandu jitressaq il-qorti l-Kummissarju tal-Pulizija, l-Avukat Ġenerali bil-bakketta maġika ħelsu mill-qorti. Dak kienu jsiru l-affarijiet. Ħanfakru u ħalli n-nies ma jinsewx. Ħalli n-nies ma jinsewx. U meta ġejna aħna biex naħtru lill-Prim Imħallef, kellna l-liġi l-antika għad. U jiena stajt mort u ħtart il-Prim Imħallef. Hija diskrezzjoni assoluta tal-Prim Ministru li jażel u jaħtar. Ma għamilx hekk. Fittixt li jkun hemm konsens mal-oppożizzjoni. L-oppożizzjoni ġiet lura u qaltilna aħna nixtiequ jkun bid-duet terzi. Ir-risposta tiegħi kienet jansibu l-unanimità li naqblu fuq isem. U wasalna. Wasalna x'bħala gvern ressaqna isem ta' persuna serja. U dan huwa il-mod kif isiru l-affarijiet. U dil-ġimgħa ressaqna erġajna quddiem il-Parlament bidliet fil-liġi tagħna fejn iva. Il-ħatra tal-Prim Imħallef, il-ġdid ta' wara dan il-Prim Imħallef, kif ukoll il-ħatra tal-President tar-Repubblika se jibdew isiru b'metodi li huma differenti minn dawk li ħallew ta' qabilna. U m'għandniex biża' li nagħmlu dawn il-bidliet għax nemmnu għax konvinti f'saltna ta' dritt tajba, f'governanza tajba għal pajjiżna. Imma fil-waqt li aħna kommessi biex nagħmlu dawn il-bidliet kollha, bidliet li tajjeb ngħid ukoll issa li fil-Parlament għandna bżonn iż-żewġ terzi tal-Kamra biex nagħmluhom, għandna warajna il-Kummissjoni Venezja li qed tgħidilna dawn huma frott ir-rapport li għamilt jien u issa implementawhom. U aħna morna buċna minn quddiem biex nimplementawhom. Ħanaraw issa se tagħmel l-Oppożizzjoni. Ħanaraw se tagħmel. Sux ħatatina l-appoġġ tagħha biex nimplementaw il-bidliet li qaltilna biex nagħmlu il-Kummissjoni Venezja. Taħseb dwar. Però fil-waqt li aħna kellna l-kuraġġ li nagħmlu dawn il-bidliet anka fil-ħatra tal-Presidenza, araw ħaddieħor bħalissa f'dan il-mument qed jipprova jagħmel. Fil-waqt li aħna tlaqna minn idejna s-setat fil-ħatra tal-Presidenza nitilqu minn idejna fil-mument li tgħaddi il-liġi, ħaddieħor f'dan il-mument qiegħed jagħmel pressjoni fuq pressjoni fuq pressjoni fuq il-President biex il-President bil-fors jiddeċiedi kif iridu. Dik hija l-governanza tajba li temmen fiha l-oppożizzjoni jew parti mill-oppożizzjoni tagħna. Li flok iħallu li l-President japplika il-kelma ċara tal-Kostituzzjoni fil-ġudizzju tiegħu, kif tgħid il-Kostituzzjoni, fil-ġudizzju tiegħu. Bil-fors iridu li huma jimponu ruħhom fuq il-ġudizzju tal-President. Dik hija l-pożizzjoni illi ħadet il-fazzjoni tal-oppożizzjoni ta' 17, ta' 19, ta' ma nafux kemm numru. Dik hija l-pożizzjoni illi ħadu. Jien ngħidulhom ħaġa waħda. Dan huwa sqaq li tħaltu fih intom u tridu toħorġu intom minn ġo fih. U l-problema li ħloqtu intom tridu taraw kif se solvuha intom. Nifilħu għad-daqqa, nifilħu tikwitax. Aħna għalina ikun xejdrin delija. Ikunx dak li kellu jkun flok ejdrin delija u li issa mhux se jkun. Tkunx komodini. Ikunux kollha flimkien. Aħna se nibqgħu nirbħulkom. U għalina u din ngħid ma ngħidix b'sens ta' superjorità jew arroganza. Ngħidha għaliex għandna lin-nies magħna. Lin-nies magħna. Lill-oppożizzjoni jew lill-esponenti ewlenin fiha ngħidilhom biss illi min jixtieq
id-den il-ġaru jiġi f'daru. U llum daqs qatt qabel, jew aktar minn qatt qabel, biex nibqgħu dan il-gvern b'saħħtu, partit b'saħħtu u rebbieħ, irridu nibqgħu umli man-nies. Umli li nibqgħu saqajna mal-art, li nifmu kemm l-umiltà hija kollox. Hija dik l-umiltà li rridu nibqgħu nugru man-nies, li nibqgħu viċin in-nies. Dan huwa l-mod kif irridu nimxu. Din hija l-karatteristika l-umiltà li trid teħodna l-qudiem biex nibqgħu gvern u partit tant b'saħħtu. L-umiltà saqajna mal-art u li nifmu lin-nies, li nibqgħu viċin in-nies, li nibqgħu viċin il-bżonnijiet iż-żgħar tan-nies. Qatt aħna ma nistgħu ninqatgħu qatt. Dak ikun il-mument żewġ affarijiet li jistgħu joħduna lura lilna li tliet anzi. Li ma nibqgħux maqudin kif aħna, u qed nuru kemm aħna xempju tal-għaqda, li ma nibqgħux nagħmlu l-bidliet u li ninqatgħu min-nies. Jekk ninqatgħu min-nies, dik tkun ir-riċetta ta' traċedja. U għalhekk dan huwa messaġġ li kontinwament nisħaq fuqu viċin in-nies. Li nisimgħu in-nies, mhux biss nisimgħu imma naġixxu wkoll. Bidla żgħira li inti taġixxi fuq xi ħaġa żgħira tan-nies tista' tfisser ħafna fil-ħajja ta' dik il-persuna. U din irridu nifhmuha u nibqgħu nifhmuha fimnija tajjeb u rridu nibqgħu naħdmu fuqha. Li nibqgħu viċin il-bżonnijiet tan-nies. Mhux fix-xhur ta' qabel elezzjoni ġenerali, tiġi meta tiġi, imma tul leġislatura sħiħa. Dak huwa li n-nies jitolbu. U dak huwa li jixraq lin-nies. U dan huwa messaġġ li huwa sempliċi imma li faċli meta inti tkun fil-gvern tibda tinsieħ dan il-prinċipju ewlieni u għalhekk li nibqa' nfakru ta' kull ġimgħa, mhux ta' kull ġimgħa, ta' kuljum mal-bqija tat-tim tiegħi, mal-bqija tan-nies, ma ninsewx lin-nies. Nibqgħu naħdmu, nibqgħu nagħmlu l-ġid. Dan huwa gvern li llum huwa sinonimu mal-ħolqien tal-ġid għal dan il-pajjiż, gvern li jħobb lil dan il-pajjiż, gvern li huwa kommess biex ikompli jkattar l-ekonomija ta' pajjiżna, li jmexxi il-qudiem l-aġendi progressivi f'pajjiżna, drittijiet tal-partijiet minoritarji fis-soċjetà tagħna, tant nemmnu fihom, tant aħna konvinti, ħaddieħor inħalluh jibqa' dej fl-aġendi ta' konfużjoni tiegħu aħna rridu nibqgħu iffukati fuq il-ħidma, qatt daqs illum ma huwa importanti li l-gvern jibqa' ffukat u stabbli fil-ħidma tiegħu li mmexxu lil dan il-pajjiż f'direzzjoni ċara l qudiem bis-saħħa il-qudiem sabiex inkomplu noħolqu aktar ġid lin-nies tagħna, aktar ġid tal-pajjiżna, aktar tisħiħ ekonomiku, tisħiħ soċjali, ejjew ħalli flimkien nibqgħu mixin il-qudiem sabiex verament ikollna Malta u Għawdex dejjem aqwa. Nirringrazzjakom. Ħajremek lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Tabela. Grazzi lilkom, sinjuri li kontu magħna hawnhekk dalgħodu fis-sala tal-Kunsill tal-Mosta. Grazzi lilkom it-telespettaturi ta' One. Nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. Nsemmilkom.